Huwa id-dmir tagħna lkoll li nxettlu l-interess fil-politika fost iż-żgħażagħ u nrawmu l-mexxejja tal-ġejjieni. Għal dan il-għan l-MP tal-Partit Nazzjonalista Peter Aġus laqqa flimkien fil-Parlament Ewropew grupp ta' 60 żagħżugħ u żagħżugħa minn pajjiżna u anke minn pajjiżi oħra Ewropej. Dawn ipparteċipaw f'sessjoni li matula prattikaw ix-xogħol ta' MP billi iddibattew temi ta' interess komuni u esperjenzaw il-proċess ta' kif jittieħed vot. Mal-MP Peter Aġus inaqdu wkoll ex-MP Malti Simon Busuttil u MPs mill-Irlanda u l-Lussemburgu. Is-sessjoni żvolġiet f'waħda mill-aktar interessanti bil-parteċipanti żgħażagħ iddiskutew temi ta' interess partikolari għalihom, inkluż id-difiża u s-sigurtà fl-Unjoni Ewropea u anke regolamentazzjoni marbuta mal-midja soċjali. Bi gwida mill-MPs fih dan l-IPP, iż-żgħażagħ, ħafna minnhom studenti mill-Università ta' Malta, kisbu għarfien dwar kif isir il-proċess tan-negozjar intern fil-Parlament Ewropew qabel twasslu l-messaġġi u ttieħdu l-voti dwar ir-riżoluzzjonijiet imresqa.